Is-sena li għaddiet l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu ħadet azzjoni kontra 77 operatur li joffrew akkomodazzjoni turistika mingħajr liċenzja. Din it-tip ta' akkomodazzjoni li f'pajjiżna qed tiżdied tinkludi appartamenti, vilel, djar u farmhouses li jilqgħu fihom turisti li jiġu għal Btala Malta u li jibbukjaw il-post fejn joqogħdu permezz ta' siti elettroniċi li dejjem qed iżidu fil-popolarità. Fil-fatt fl-2016, 31% ta' turisti li żaru Malta għaddew l-jili tagħhom f'dawn it-tip ta' postijiet u mhux f'lukandi tradizzjonali. Dan wassal biex il-Gvern nieda kampanja ta' tarif li għandha lan li tinkoraġġixxi lil dawk li jridu joffru din it-tip ta' akkomodazzjoni biex ikunu liċenzjati. Andre Zammit, direttur tal-infurzar fih dan l-MTA, spjega kif fuq siti elettroniċi fejn wieħed jibbukja akkomodazzjoni deru mal-420 proprjetà f'Malta li mhumiex liċenzjati. Dan huwa xogħol li huwa komplikat u mhux straightforward minħabba l-fatt li jekk inti tgħaddi minn qoddim hotel ħataraf li hija hotel u allura hemmhekk easy l-issiba. Jekk ħatgħaddi minn qoddim restaurant l-istess, ħataraf li huwa restaurant u faċli ssibu. Pero appartamenti, djar, villa, farmhouses, huwa diffiċli minħabba li daw jistgħu jkunu residenzjali. Fl-aħħar sena l-applikazzjonijiet biex postijiet ikunu liċenzjati żdiedu minn 315 għal 686. Miżura ewlenija li ħeġġet lill-operaturi japplikaw għal liċenzja kienet li t-taxxa ta' dħul fuq proprjetajiet għal Btala tnaqset minn 35% għal 15%. Mal-Awtorità tat-Turiżmu hemm ukoll 2700 proprjetà bil-liċenzja ta' Holiday Furnished Premises. Hawnhekk ukoll l-Awtorità tagħmel l-ispezzjonijiet tagħha. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamitlu issaħaq dwar l-importanza li pajjiżna jkompli jtejjeb il-prodott turistiku filwaqt li tkun assigurata kompetizzjoni ġusta fost l-operaturi turistiċi kollha. Il-turizmu sejjer tajjeb ħafna qed nirreġistraw tkabbir bla preċedent, però importanti li ma nħarsux lejn in-numru u nħarsu wkoll lejn titjib tal-prodott li jkollna prodott aħjar li jwassal iktar dħul għall-operaturi u iktar dħul għall-ħaddiema.